jaf kemm ġraw affarijiet. 5 subjenu 10 neputijiet. Iżda jien kont l-aktar neput li ġeltek tgħid tereżijiet. Grazzi illi tajtni il-valuri tiegħek. Grazzi illi lqajtni meta rrid noqgħod miegħek. Għax in-nanna Rita kienet mara ħelwa manna. Jien kburi li trabbejt ġewwa d-dar tan-nanna. Kont tgħid li inti raġel wara li mit in-nannu. Ħalluqa numru 4 dar ġo triq il-Karmnu. Dar li rat it-tfal li minna ħarġu dar li rat il-mart però fejn qed kull ferita. Dar li baqgħet soda għax pilastru dejjem kellha il-mibkija nanna Rita. Dar li baqgħet soda għax pilastru dejjem kellha il-mibkija nanna Rita. Id-dar tan-nanna sarota dik moti bil-plastik borma tek fuq in-nar. Seba l-klab li xini don ħossu irrijak id-dar. U kien titfall jilagħbu rol jistaħbew fit-tellijiet li jollu il-portieri li jidula jitzijiet. Issa miegħek kulħadd bit-talb jiftaħ qalbu għax miegħek kulħadd kondu kien ikun wara kemmtejn. Qatt ma nista' nemmen li ħallejtna biss xarejn. Id-dmuħ issa spiċċa hu nixfu l-għajnejn. Nanna naf li qed tismani inwassallek dal-kemmtejn. Kont tarani qed ninkwieta inkont tgħid li m'hemmx għalfejn. Tiftakar meta kont noħroġ undum barra. Kont tgħid li imma ibni għalfejn qiegħed tagħmel hekk. Grazzi ħafna nanna tal-li tajtni ir-rispett. Tiftakar me kont fraħt meta inti silbus nanna dil kważi taqbes tola. Tiftakar meta kont wassal lili sal-iskola. Int kont dejjem tgħid li biex nagħmel dak li huwa sew. Tiftakar meta kont wassal lili sal-mużew. Fid-dar tan-nanna salota dik moti bil-plastik borma tek fuq in-nar. Seba l-klab li xini don ħossu irrijak id-dar. U kien titfall jilagħbu rol jistaħbew fit-tellijiet li joħolqu il-portieri li jidula jitzijiet. Fid-dar tan-nanna salota dik moti bil-plastik borma tek fuq in-nar. Seba l-klab li xini don ħossu irrijak id-dar. U kien titfall jilagħbu rol jistaħbew fit-tellijiet li joħolqu il-portieri li jidula jitzijiet. Fid-dar tan-nanna xarat imdawwa kuntrattur u tella blok plezzijiet. Armadi fullu tramolernu b'ħafna kumditajiet. U dawk it-plati qalba wara portieri moħħin. Illum it-tfittxu fejn jilagħbu iżda qed jaħdmu ma' xulxin. Verament proset Lindsay u l-karakku proset immens. Mela, intkom għaw Michael nieqes sewwa, jata senti flimkien, eżatt. 3 ġenri differenti. Kompletament. Kif irnexxielkom? Anke karattri. 100%. Kif irnexxielkom taqdu daw 3 ġenri f'kanzunetta waħda għall-Festival Mużika. Kollox waqaf postu naħseb jiena. Jien kont l-aħħar wieħed fil-grupp, per eżempju. Eżatt. Għax huwa kellimni Michael fuq dal-proġett u speċi aċċettajt mal-ewwel. Michael dejjem ħadem illi ikun hemm Michael featuring All right, il-kantant. Eżatt. per eżempju. Avviċinat Lindsay, tkellmu ma' Lindsay u Lindsay avviċinat li bħala rapper u awtur. Eżattament, ġint l-awtur Eżatt. najdu għat telespettaturi, id-diska jisima Dak kien żmien sewwa. Dak kien żmien. Il-kompożitur huwa Michael Cini u l-awtur huwa inti stess Mike Lattar sewwa. Jien dejjem tibt il-lirika tiegħi stess. Pjuttost li hemm taddaħ fiha l-ħaġa li kemm jiena l-awtur. Ftit li xejn kien hemm kitba fiha. Għax meta morna l-garax biex ntqajna l-ewwel darba l-garax biex naraw x'ħanoħorġu, kemm ħeftehmu. Michael tipo għalli isma' għandi dil-mużika u għandi dil-idea. U 3/4 tad-diska kien kollha Spiritu Pront. Mal-ewwel, Bilna mal-ewwel. Waqt li konna waqt l-adversary reklam jagħtilna li taf tagħmel ħafna Spiritu Pront. Jien waħda mill-aktar affarijiet li nosf din l-arti ta' rap huwa l-Spiritu Pront. Illi ir-rap huwa ġenru ta' mużika. Però għalija it's a way of life. Illi jien
il-mużika u l-ħajja tiegħi huma riflessjoni. Fil-mużika m'għandix kantonieri li hemm bżonn jintqal, ħajintqal kollox ħin u fuqtu u l-istess fil-ħajja. Naqbel miegħek 100% hawnhekk. Xi ħaġa fuq il-kanzunetta li ħadd tipparteċipaw, l-istil tagħha, il-lirika forsi x'inhi. Dak kien żmien. Naħseb dak kien żmien tajt il-waħda jidżejja. Hija vera. Però bħala ħoss. Ikun koll l-istess setajiet l-ewwel net. Jien, le, Michael l-kbar wieħed, jien tan-nos u dal-bejbi tagħna. Qed narġa' nitkellem fuq l-etajiet, għax ġaġġat li ma' Klawdja di, ħanqalġinkom minn għandkom naħseb jien, kont qed minn għandek qed nsemmi l-etajiet. U lebda sek. Mela, bħala kanzunetta ġifieri, qed nitkellem fuq dak iż-żmien. L-istil imma l-istil, reggaeton, ġifieri dance, rap, eżatt. Però aħna rridu li kif ħaniperfjaw għad-diska jisek tħalt ġo klab flaħija. Ma ħad tkun solament differenti. Ħanatu show, Għadin bil-preparamenti, ovvijament. Tikkazajra. Lindsay, vera ħad gost nil-tqamijak, għax konna L-istess, grazzi ħafna, Mezzju, pjaċir. cheers u proset, għax xogħol darba tiegħi di l-tajt miegħek. Ibqgħu magħna għax għandna logħba flimkien, all right? Mela, ħanaddi hawnhekk għar-riklami. Ibqgħu magħna nersaq lejn Lindsay u lejn Kelly, ħannaqbes hawnhekk karam. Għal-logħba oħra, il-logħba tax-charades. Mela, il-logħba tax-charades femnilkom sewwa aħna, mela hawnhekk kisna l-ġalibset sew Lindsay. Bil-lestin. Ħattenġinna sewwa, dina ġalab ta' inti mhux veru. Għandina esperjenza. Għandek esperjenza drajta issa. U għandna l-Kelly hawnhekk, Kelly ħatkun parti wkoll inti mill-Festival Mużika Mużika. Ħanraw dat kanta ġifieri. Bqgħu magħna. Mela inti titirrexta, all right? Għandna tnejn tikliem. Dina huma relatati mat-tema tal-mużika, jekk taqta' waħda għandek it-tieni waħda. All right? Okay. Mela. All right. Lesti, għandek 2 minuti. Jien nisem dan pinġi. All right. Irt impinġi. Pinġi l-ewwel pinġi, ħalli tkun Ma nafu tina għara x'tagħmel. diffiċli biex impinġija. Mela, eġa melili. Għalli nkun ċerta. Lele naf xinu ma mux ħażin u hija. X'inhu? Mela, violin. Violin, ejja. Ġibti sa' gitarri imma. L-strings u għed, jkok pizzel EM. Mela, it-tieni waħda. All right. Jina pinġi taħt issa. Pinġi taħtija. All right. Jien irt najda qabel jew naqbad impinġi. Pinġina, għaw kem taf pinġi, ju. L-istik, so. Mela, drums. Drums, proset. Illum għatawum mill-ewwel mistoqsijiet, Proset il-Lindsay, proset il-Kelly. Jien minn hawnhekk ħan ringrazzjakom tal ġejtu. Good luck kbira. Jien ħanajlek wara stupad, good luck. Grazzi. Good luck kbira, Lindsay, inti u t-tim tiegħek Michael u l-Matthew. Il-Kalakku. Good luck. Grazzi, looking forward, u grazzi tal-istadina. Ta' xejn. Immorru qoddim aħna Kelly. Tajjeb, mela. Naraw. Bye, bye.